Xokkanti u tal-biża dak li ħareġ minn rikors li ġie ppreżentat fil-qorti marbut mal-qtil ta' Lino Kawki fil-bidu ta' snin 80 bil-familja tal-vittma tajt illi qabel ma nqatel Kawki kien meddet bħajtu minn grupp ta' nies viċin l-eks Ministru Laburista Lori Sant għax ma qabilx ma' korruzzjoni lampanti li tirrigwardja proprjetà. Dan kollu seħħ fi żmien ta' ambjent politiku tal-biża u vjolenti fejn il-korruzzjoni kienet l-ordni tal-ġurnata. L-elezzjoni ġenerali fil-pajjiż kienet saret fit-13 ta' Diċembru tal-1981 fejn ġie elett il-Partit Laburista minkejja li kien ġab minoranza ta' voti. Kien perjodu ta' inċertezza kbira kif ingħad fir-rikorsi li sar minn martu u ibnu fejn il-pajjiż kien f'xifer ta' inkwiet ċivili. Fil-ġurnata li fetaħ il-Parlament wara l-elezzjoni fil-15 ta' frar tal-1982, Lino Kawki kellu appuntament fis-6:30 ta' filgħaxija ma' xi ħadd mhux magħruf u f'ċirkostanzi misterjużi kien spiċċa bixeb u ma marx lura d-dar u ħadd ma reġaraħ. L-aħħar darba li ratu martu illi kienet ila kien fis-1:30 ta' wara nofsinhar tal-ġurnata meta kien heb dakinhar u kien mar fl-uffiċċju tiegħu fil-Belt bagalja f'idejh u l-instabet fi 17 ta' frar jumejn wara li ġie nieqes. Din instabet abbandunata, żgassata u vojta fiċ-Chedwick Lakes. Lino Kawki kellu bagalja oħra d-dar u lil martu kien wissija sabiex jekk jiġrilu xi ħaġa ma titlaqiex minn idejha. L-għada li jeb persuna bl-isem ta' Charles Zammit li identifika ruħu bħal uffiċjal tad-Dipartiment tat-Taxxa ħabbat fuq il-bib tad-dar tiegħu. Fuq istruzzjonijiet tal-Kummissarju tat-Taxxi Interni talab il-bagalja u martu infixkla kif kienet fiċ-ċirkostanzi għaddietlu din il-bagalja illi kien hemm fid-dar. Dan l-individwu qatt ma ġie investigat bis-serjetà mill-Pulizija. F'Novembru ta' 3 snin wara fil-Busket kienu stabu l-fdalijiet ta' bniedem li kien brutalment imbiċċer b'serriq u mgeżwer f'basktijiet tal-plastik suwed u mitfuħ f'qiegħ ta' bir. F'Lulju tal-1986 l-espert forensiku Ian West iddikjara li l-fdalijiet misjubin fil-post kienu ta' Lino Kawki u minkejja din l-informazzjoni fl-1986 l-awtoritajiet xorta ma għamlu xejn. Minn dakinhar ta' meta nstabu l-fdalijiet saret inkjesta fuq is-sejbin immexxija mill-imħallef emeritu David Cicluna fejn dan kien widdeb lill-awtoritajiet b'cover-up li kien qed isir. Issa 38 sena wara fir-rikorsi li sar mill-avukati Peter Fenech u Stanley Joe Portelli, il-familja ta' Lino Kawki qed titlob lill-qorti biex tiddikjara li dan l-omiċidju seħ riżultat tal-klima politika ta' dak iż-żmien u bħala konsegwenza tal-fatt li s-servizzi professjonali ta' Lino Kawki kienu qegħdin idejqu lil diversi nies, uħud minnhom fi ċriki politikament vjolenti u abbużivi ta' dak iż-żmien, inkluż membri li kienu jagħmlu parti mill-Gvern Laburista. Talba oħra li saret hija li l-qorti għandha tiddikjara li l-Gvern naqas milli jipproteġi l-ħajja ta' Lino Kawki. Talba oħra li l-qorti kienet biex tiddikjara li n-nuqqas ta' ġustizzja għall-familja Kawki għal dawn l-aħħar 38 sena u aktar mingħajr tweġibiet għal mistoqsijiet dwar dak kollu li seħħ kellu effett perpetu katastrofiku fuq ħajjithom u dan biksur ta' drittijiet fundamentali tagħhom. Mart u bin il-vittma talbu l-qorti biex tiddeċiedi li huma u Lino Kawki kienu diskriminati mill-istat meta naqas li investiga lejbin tiegħu u meta l-istess stat naqas milli jagħtihom kumpens xieraq bħalma jingħataw individwi oħra f'ċirkostanzi anqas gravi.